Il-kimika magħrufa bħala Mercaptan għandha riħa qawwija ħafna tant li normalment f'kull ċilindru tal-gass ikun hemm anqas minn taqtira waħda. Il-Mercaptan issir perikoluża meta tkun fi kwantitajiet kbar u tista' tikkaġuna mart serju. L-EneMalta bdiet torna l-gass imħallat bil-Mercaptan fil-bidu tas-sena 2007. F'mument minnhom spiċċat madwar 10 tankijiet tal-45 gallun mimlija b'din il-kimika żejda li spiċċaw bdew jillikjaw. L-ewwel inċident ta' leakage seħħ fil-qajjenza waqt li t-tieni inċident seħħ f'Kordin. F'Settembru tas-sena 2009 l-ogħla uffiċjali tal-EneMalta kienu ordnaw biex l-10 tankijiet bil-kimika jinħarqu proprju hawnhekk f'dawn l-liqi ta' warajja fl-inħawi bejn ir-Rabat u l-Imgarr. L-għalqa fejn inħarqet din il-kimika kienet tifforma parti minn kumpless li qed taraw warajja ta' San Pawl fejn jinħadem il-lob tan-nar. Dan bla dubju kien ħoloq inkonvenjent kbir f'inħawi sħaħ ta' Malta. Fi Frar li għadda d-deputat laburista kien staqsa l-Ministru Tonio Fenech dwar l-użu tal-Mercaptan mill-EneMalta. Tonio Fenech iwieġeb li l-EneMalta m'għadix tuża din il-kimika wara li skontu fis-sena 2007 kienet waslet konsenja li ntużat kollha. Madankollu jirriżulta li f'din it-tweġiba Tonio Fenech ma tax informazzjoni korretta. Għaliex bil-kontra ta' dak li qal, il-konsenja tal-Mercaptan li nġibet fl-2007 ma ntużax kollha, tant li 10 tankijiet li kienu meqjusa bħala żejda spiċċaw inħarqu. Sentej wara li seħħ dan il-każ, l-istess Ministru fil-jiem li għaddew wara stejjer imxandra minn dan l-istazzjon u minn mezzi oħra ta' xandir kien kostret jordna illi ssir inkjesta.